Il-Ministru għal-Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri u laqda mhux governattiva Breeds of Origin Conservancy iffirmaw ftehim ta' kooperazzjoni li permezz tiegħu l-istess organizzazzjoni tintrabat li twettaq riċerka dwar prodotti agrikoli lokali. Il-ftehim jipprovdi wkoll għal pariri tekniċi dwar il-konservazzjoni u l-protezzjoni tagħhom, id-domanda tas-suq għalihom u n-natura ta' kwalunkwe riżorsi meħtieġa biex jintlaħqu dawn l-anijiet. B'dan il-ftehim il-Ministeru għal-Għawdex u l-Ippjanar se jkollu l-abbilta li jiffaċilita l-aċċess għal ta' riżorsi meħtieġa u miftemin bejn il-partijiet u jassisti fl-identifikazzjoni ta' prodotti agrikoli lokali. Il-Ministru tenna l-razzett esperimentali tal-Gvern li jaqa' taħt ir-responsabilità tad-Direttorat tal-Affarijiet Rurali fih dan il-Ministeru għal-Għawdex u l-Ippjanar għandu lan li jappoġġja lill-komunità tal-bidja lokali fil-promozzjoni tal-iżvilupp agrikolu sostenibbli. Nagħtu opportunità ta' riċerka permezz tal-expertise miż-żewġ naħat sabiex propju nkomplu nippromovu ir-rases forsi wkoll uniċi ġewwa l-Gżejjer tagħna kif ukoll nagħtu aktar pariri lill-istess bdiewa, lill-istess raħħala ta' kif jistgħu propju ikabbru dan is-settur, jikkontribwixxu fl-istess riċerka għall aħħari tal-iżvilupp ukoll tal-bidja ġewwa dil-Gżira. Il-Ministru Camilleri temm jgħid kif l-aħħari tal-Gvern fuq kollox u li jkompli jappoġġja lill-bdiewa u jippromuovi l-iżvilupp agrikolu sostenibbli biex dan is-settur jibqa' wieħed b'saħħtu u kompetittiv.